In-Nexans Electra, bastiment modern mammar bl-aktar teknoloġija avvanzata l-ġar, l-installazzjoni, il-protezzjoni u t-tiswija ta' cables taħt il-baħar. B'tul ta' madwar 150 metru u mammar b'diversi turntables, il-bastiment għandu l-kapaċità li jġor u jqiegħed interconnectors twal f'operazzjoni waħda. Dan se jippermetti biex it-tieni interconnector bejn Malta u Sqallija li jiżen aktar minn 8,000 tonnellata ikun jista' jinġar fi vjaġġ wieħed u tqejjed tiegħu f'qiegħ il-baħar ikun aktar preċiż anke f'kundizzjonijiet marittimi diffiċli u f'font li jilħaq sa 160 metru tul ir-rotta. It-tieni interconnector jikkonsisti f'żewġ tulijiet ewlenin li se jingħaqdu permezz ta' ġonta waħda taħt il-baħar. Se jiġi skavat gandot apposta biex fih jitpoġġa u jindifen il-kejbil. F'żoni fejn dan mhux possibbli, il-kumpanija speċjalizzata Van Ord se tipprovdi protezzjoni addizzjonali bit-tqejjid ta' ġebel apposta li jitpoġġa b'manjiera sabiex il-kejbil ikun protett xorta waħda. L-attività fuq il-baħar marbuta ma' tqejjid tal-kejbil mistennija tibda aktar tard din is-sena. Għal dan il-għan wara li jgħabbi il-kejbil abbord minn Charleston, in-Nexans Electra se jibda l-vjaġġ lejn Malta għal fażi tal-installazzjoni kif spjega il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta Ismail D'Amato. Parti mix-xogħol ta' dan il-kuntratt ma' Nexans ħajkun hemm 4 kilometri ta' cable li ħajġu maħżunin fuq turntable ġewwa l-power station ta' Dellemara li ma' turntable ġiet manufatturata apposta għal dan il-proġett. Il-Ministru għall-Enerġija Miriam Dalli fissret li l-attività fuq il-baħar marbuta ma' tqejjid tal-kejbil mistennija tibda aktar tard din is-sena. Spjegat li għal dan il-għan wara li jgħabbi il-kejbil abbord minn Charleston, in-Nexans Electra se jibda l-vjaġġ lejn Malta għal fażi tal-installazzjoni. Dan huwa pass importanti ħafna f'dan il-proġett li jagħmel parti mill-viżjoni tagħna ta' l-enerġija li għandha twassalna għal tranzizzjoni lejn enerġija aktar nadifa u huwa wieħed mill-ħafna proġetti li bħalissa din naħdmu fuqhom u li rridu biex inkomplu insaħħu il-sigurtà ta' pajjiżna, nżidu r-reżiljenza u naraw li jkollna opportunitajiet akbar biex inżidu r-rinovabbli. Intqal li x-xogħlijiet fuq l-art qed jimxu wkoll pass maġġel. F'Malta tlestew madwar 97% tax-xogħlijiet marbuta ma' tqejjid tal-kejbil fit-trinek filwaqt li għadu għaddejjin ix-xogħlijiet ta' tħaffir fil-matab biex il-kejbil jgħaddi bejn l-art u l-baħar bl-inqas impatt ambjentali possibbli. Fi Sqallija, ix-xogħlijiet ukoll qed javvanzaw b'mod kostanti b'madwar 90% ta' trinek diġà lesti fejn tpoġġa madwar 65% tal-kejbil b'tul ta' 21.7 km ta' rotta fuq l-art. Dan il-proġett qed isir b'investiment ta' 300 miljun euro b'kofinanzjament mill-fondi Ewropej.